Il-ħamis filgħodu d-deputat Laburista Carmenu Vella ppreżenta affidavit fil-qorti fejn iddikjara b'ġurament il-fatti dwar il-laqgħa li Richard Kakija Caruana kellu miegħu fl-1996 meta kien Ministru. Dan wara li Carmenu Vella semma bħala wieħed mill-5 xhieda li d-deputat Jeffrey Pulicino Orlando qed jisħaq li se jagħtu raġun fit-talba tiegħu biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Fl-affidavit Carmenu Vella fakkar kif qabel l-1996 kien ikkritika diversi deċiżjonijiet li kienu ttieħdu mill-Bord tal-Air Malta fosthom ix-xiri tal-ajruplani RJ70s u twaqqif tal-kumpanija Azzurrer. Vella żied li wara li sar Ministru tat-Turiżmu b'responsabbiltà tal-Air Malta, Richard Kakija Caruana li kien għadu wieħed mid-diretturi tal-Bord tal-Air Malta kien talab min jeddu biex ikellmu. Carmenu Vella qal li din kienet l-ewwel darba li ltaqa' ma' Kakija Caruana u l-laqgħa kienet qasira li xħass li ma kellux għalfejn ikompli jisma' dak li rid jgħid Kakija Caruana. F'din il-laqgħa Richard Kakija Caruana kien qal lil Carmenu Vella li għalkemm hu kien membru tal-Bord tal-Air Malta ma kienx qabel mad-deċiżjonijiet li ttieħdu fuq ix-xiri tal-RJ70s u twaqqif tal-Azzurrer u li dawn kienu ħolma ta' xi membri oħra fl-istess bord. Carmenu Vella qal lin-nota li Kakija Caruana rid biss jabbi r-responsabbiltà tad-deċiżjonijiet ħżiena fuq sħabu l-membri l-oħra tal-Bord tal-Air Malta biex jintoġob miegħu bħala Ministru. Vella qal li kien staqsa lil Richard Kakija Caruana jekk kienx irreġistra dan in-nuqqas taqbil permezz ta' vot kontra jew permezz ta' xi minority report, iżda Kakija Caruana kien qallu le. Vella stqar li dak il-ħin kien ħass li Richard Kakija Caruana kien qed jipprova jużah biex jattakka lil sħabu u li ma kienx lest li jilgħab din il-logħba u għalhekk derlu li kellu jwaqqaf id-diskussjoni hemm. F'kummenti wara li ppreżenta l-affidavit, Carmenu Vella qal li Kakija Caruana issa qed jipprova jnessi l-problemi interni fih dan il-Partit Nazzjonalista. Nemmen illi m'għandniex nixxiftjaw l-ixju kollha issa minn fuq dak li qed jiġri internament fil-partit għal dak li ġara fl-Air Malta da snin li għaddew. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat fakkar kif madwar sentejn ilu meta l-Partit Laburista kien talab li tinġar responsabbiltà għad-deċiżjonijiet tax-xiri tal-RJ70s u twaqqif tal-kumpanija Azzurrer, il-Gvern ma aċċettax. Fakkar li madwar sentejn ilu meta bdiet il-kwistjoni kollha dwar l-Air Malta aħna tlabna illi tintrefa' r-responsabbiltà jkun hemm trasparenza sħiħa dwar il-mod ta' kif inxtraw dal-ajruplani waħda mid-deċiżjonijiet il-kbar li għarqet lill-Air Malta u l-Gvern baqa' jirrifjuta kien qed jgħidilna ma nqogħdux inħarsu lejn x'ġara jew ma ġarax.